Mumenti ta' diqa kbira kif il-Knisja pakkjata bin-nies il-ġimgħa wara nofsinhar ingħata tlaħħar tisrima lill-pumpier tant maħbub Joseph Zammit dan wara li Zammit le fħajtu b'mod mill-aktar sfortunat il-ħadd li għadda waqt li kienet jassisti f'Grassfire fl-inħawi ta' Pembroke. Din it-traċedja ġabet magħha diqa kbira fost il-membri kollha tas-CPD u titkellem ma' min titkellem kulħadd kelma waħda kollha jfaħru l-impenn li Zammit dejjem wera f'xogħlu. Il-funeral beda b'korteo li wasal fil-pjazza tal-lokal fejn preżenti kien hemm il-kollegi tiegħu mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li l-kol tagħh l-aħħar tislima. Apparti minn hekk il-funeral kien segwit ukoll minn folla numeruża fuq barra tal-Knisja fil-waqt li bosta nies deru viżibilment imbikni. Waqt l-omelija fil-qudisa tal-funeral Dun Anton Galja Skanura iddiskriva lil Joseph Zammit bħala raġel li kien iddedikat lejn il-familja u t-tfal u li kien jagħmel minn kollox sabiex dejjem jarhom bit-bissima fuq wiċċhom. U qal li Joseph Zammit dejjem poġġa l-ħajja tal-oħrajn qabel tiegħu u dejjem għex il-motto tal-Protezzjoni Ċivili. Dun Galja Skanura qal li Zammit kien raġel kuraġġuż u fakkar meta waqt xogħlu salva żewġ persuni wara li sabu ruhom f'diffikultà f'baħar qawwi. Joseph kien raġel kuraġġjuż għalbin. Dejjem ġo filmati li ġabu jidher niżel b'ħabel f'baħar jibla l-art biex isalva żewġ persuni. Kien joħroġ mill-istazzjon fuq il-fire engine f'idi qawwija. Mim li kuraġġ falla. Niftakru fil-kliem li għallejat lil-Joseph fejn jgħidlu għamel il-ħila u qawwi qalbek. Tibżax għax il-mulej Alla tiegħek ikun miegħek kull fejn tmur. Il-murej jkun miegħek kull fejn tmur, Aziz Joseph. Preżenti għal-funeral kien hemm fost l-oħrajn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola u l-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Intern Joe Giglio. Matul il-jiem li għaddew diversi persuni li selmu l-memorja ta' Joseph Zammit, qalu li hu kien ta' ispirazzjoni kbira kif ukoll li kellu passjoni li żgur se tibqa' ttimbrata fl-imħuħ tal-kollegi u daw kollha li kienu jafuh mill-qrib. Xi ħaġa li spikkat ukoll fit-tislima li ngħata eżatt mal-Tebut inħareġ mill-Knisja ta' Birżebbuġa.